Ġirti kont parti minn grupp ta' nies li kienu jingaġġaw fil-violenza essenzjalment. Ejja ngħidu fil-militanza. Issa militanza hija ġieli kien hemm inċidenti violenti, l-kol hija. Fil-fatt jiena l-iktar li kelli qrib tiegħi minn Bormla kienu ġew il-Ġambu, il-Padi u xejja u Manuel Vassallo, ma bakken oħrajn, u Giuseppe il-Guggu ukoll, dak kien wieħed frontliner ukoll ħafna. Minnaħa ta' Żejtun kelli ħafna qrib tiegħi u kont qrib tagħhom Edwin Bartolom u Nino Totol, Nino Karabot, Totol, ġifieri konna naħdmu ħafna flimkien. Daw l-ismijiet li tissemmi huma nies li kienu magħrufin għal ħiliet ta' ġlied? Kienu wkoll hija. Intu wkoll kon magħruf għal dak it-tip ta' attiviżmu? Naħseb li kont hija. Kemm kien frekwenti li kont tingaġġa fi violenza? Le, ma tiġrix, għax issa incidenti violenti kunu jinqalu ħadd ma kien imur jgħid tisma' ejja llum mara nagħmlu timetable biex imur naqlu l-violenza. Per eżempju. Dana nkunu qegħdin waħlu l-karti, all right. Jiġu tan-naħa l-oħra b'karozzi u ikun wieħed bis-sellun qed waħal il-karti u jtajruh bis-sellun kollox tan-naħa l-oħra. Tan-naħa tagħna ħajċabsfulhom. Mux se jitfawlom ċaħġa dan. Ġveri, daw kienu incidenti fuq ġnaħat. U jinqalu spontanjament, mux pjanati. Tifhem. Kien hemm incidenti kbar, imma dak ma kellix naqsam magħhom jinżgur. Il-nazzjonisti qatlu l-Fusellu. Il-nazzjonisti qatlu l-Karin Grek. Dak affarijiet. Il-Fusellu mux is-Sunshine jew x'kien jismu s-Sani. Le. Min qatlu? Li qatel il-Fusellu mux dak li x'kien jismu qatel il-Fusellu? Kien jismu. Il-Sani, dak li kien ħareb mill-ħabs mbagħad. Ej. Mak mhux għax nazzjonalist dak għax ir-rejpja l-tifla. Tant kien nazzjonalist li meta sparalu qatlu mar jiġri l-gażin jedlu qatilniulhom il-Fusellu. Sibilu għadu dil-istorja ġli kienet storja importanti. Il-Fusellu kien jgħadu li kien it-tifel il-leġitmu tal-Orizant jew xi ħaġa. Le mhix vera. Dik kienet ħrafa. Ħrafa kbira. Il-Fusellu kellu missieru kien marat. U l-mintof dak iż-żmien kien l-ewwel darba li beda jibgħat il-morda Londra biex ifejquhom. U fejqu. U kien taf kif kien baċċa l-laburist, minn dejjem laburist imma il-mistier, u t-tifel ħareġ jiffolowja l-mistier u kien militanti ħafna Fusellu. Fusellu ħaniftehmu. Ġieli jaċċeda il-linja wkoll biex ngħidu kollox, il-verità ngħidu. Meta ngħid eċċeda, jiena l-istorja kont nafa. Issa jista' jkun li parti mill-folklore. Meta nqatel m'għandux ċaqsam, ma kienx qed jagħmel xejn. Għatel kien mal-Jackson nifim jidillien u sempliċement kien hemm dan kellu xi argument miegħu qabad sparalu, ġifieri mhux ma kienx qed ħaġa ma kien hemm l-ebda attività politika jew. Marja li kien hemm xi tifla involuta fl-istorja. Fidejk ġu għara taqra l-artiklu, mbagħad tira summary għal motivazzjoni għal fejn Bartolo kien jismu li qatel. Bartolo. Jgħidu s-Sani jew s-Sunshine jew xi ħaġek, mbagħad kien ħarat mill-ħabs, l-istorja kompliet fil-verità. Insomma. Mela, konna ngħidu fuq il-vjolenza. Sewa. U inti qed tgħidli li l-vjolenza kienet xi ħaġa li kienet tiġi miż-żewġ naħat, ġifieri intom kontu tirrispondu għal violenza. Tant kienet tiġi mill-ħadd. Imbagħad meta Fenek Adami over il-partit. Il-legalizza ħanamluk jew formalizza l-heavy team tagħhom ma x'għamel tal-ġaketta blu. Tal-ġaketta blu kienu ħanajdlu hekk. Ma kif naqbad ngħidlek jiena. L-armed wing, l-armed wing, għax forsi nkun qed nesaġġera, imma il-wing militanti ħanajdlu hekk, tifhem, tal-Partit Nazzjonalista. Tifhem. Imma kien pass għali ta' Fenek Adami għax ġabhom taħt il-kontroll tal-partit. Fil-Kastan tal-Partit Laburista aħna ma konniex taħt il-kontroll tal-partit. U l-konsegwenza ta' dak x'kienet? Għalina ħjaru. Għax?
Għax inti iktar ma tkun fri, iktar tista' topera. Fenek Adami kien tactician tajb ħafna, ġveri, u t-studja l-dak tiegħu tinduna. Di waħda mit-tattiċi li irranġa fil-partit tiegħu li l-heavy team mbagħad ir-replace jiġi qed tifhem. Billi għamel dina l-skwadra seħela ma nafx naqbel seħela tal-ġaketta blu illi kienu ktar disciplinati allura. Aħna ma konniex disciplinati. Ġifieri ma kenniex minn la min jorganizzana u xej, iktar konna spontani. Kif kontu tiddeċidu li ħat ingaġġaw fi violenza allura? Le, ma konniex niddeċidu li ħat ingaġġaw fil-violenza, jekk tiġi. Ma tarax, ma naħna, da minn Għaz ma mortu per eżempju demonstrazzjoni ta' idus ma l-lum ħajl ta' nazjonalisti tal-post. Zom. ħammorru ħanamlu frattarija. Ejja, dik ħamlu, per eżempju, il-demonstrazzjoni tal-indipendenza ħna konna. Regolari mmorru fil-20 ta' Settembru l-belt biex nuru l-disapproval tagħna. Kien għalu ħafna inċidenti, imma għana kien hemm ir-raġuni wara, mhux il-mira ma kienx il-vjolenza, il-mira kienet il-falsifikazzjoni tal-istorja. Għaliex? Għax wara li tala Mintoff fis-71, il-laburisti bdew jaraw bajnihom, bdew imessu bidejhom illi kemm kellu raġun Mintoff jgħid illi l-indipendenza kienet ta' parsi ħanajdulek. U settet kienet ħafna ħjar. Għax kienu ġa. Kienet ħafna ħjar, ma kienx ta' parsi. Alright, okay, mux ta' parsi, ħanajdu lek. Imma aħna konna najdu lek, indipendenza ta' parsi, settet kienet ħafna ħjar. So, issa, within 3 years, per esempio, sa' 73, Mintoff, tant kien għamel tibdil, illi seta sar qabel, illi konna najdu li tiċċelebra. Tiċċelebra ċaħġa illi ħallejna kollox kif kien. Tifhem, kien qed naraw fil-prattika. Kien hemm political argument kbir u b'saħħtu għala nopponu, nipprotestaw. Ma meta kontu tipprotestaw, jiġifieri ma kontux tmorru hemmhekk blan li ħataqilgħu il-ġlied. Le. Imma ħanajdlek hemmhekk il-nazzjonali kollhom il-heavy team tagħhom ta'. Ma probabilment għax kienu jafu li ġej fis-sens. Ma nafx, chicken and egg, taf kif, tipo jek jina ġejn xabar. Le, ma kien, mux ħanna konna l-anġli u ma kienu xjaten. Ma laqas ma kienu l-anġli u ma ħanna konna xjaten. Sewa. U il-nazjonalisti ġieli kienu jorganizzaw ruħom bl-istess mod li kontu t-organizzaw ruħkom intom u jiġu dimostrazzjoni ta'kom u jisfrattaw ilkom? Ma naħsibx niftakar. Zoom. Ma jidirlix, ta' mux għad niftakar li. Le, ma naħsibx li kienet it-tattika tagħhom le. Ma jidirlix. Ġifieri kienu inqas confrontational minnkom? Jista' jkun hija. U l-għannet titqis li il-moral, aħna kellna moral iktar ma kellhom huma. Xi vuolieri moral? Il-moral, ġveri, dak ix-xaħġa ġo fik li tibatek tipprotesta. F'dak każ, tifhem, jew tappoġġja, viċi-versa. Meta aħna semmejt lek il-kwistjoni tal-indipendenza u jew affarijiet oħra bħal dawn, meta aħna konna naraw il-mira, il-banner li qegħdin inxejru, tik il-kuraċ u tħossok li għandek you are fulfilling ħaġa tajba. Għadek daqsek perswas minna dik il-ħaġa il-fat li intom kelkom ideoloġija li tiġġustifika li intom tkunu iktar confrontational? Mux tal-li għadni konvint, tal-li l-ektares lej l-istoria ħastib. Illi ħafna mill-riformi kbar illi saru, mit-tibdil kbir li saru għal-ġustizja soċjali, ma baqgħux mis-sama. Ġew b'din it-tip ta' rezistenza u b'din it-tip ta' konfrontazzjoni. Kien semmu rivoluzzjonijiet bħala issa morna fuq l-ikbar
eżempji sewwa, ir-Rivoluzzjoni Franċiża, ir-Rivoluzzjoni Bolxevista, u nistgħu nsemmu affett oħra bħal dawn. U il-lingwa tal-vjolenza, min kien jitkellem għal aħjar, il-laburisti u l-nazzjonalisti? Xi tfisser l-lingwa tal-vjolenza? Min kien l-iktar kapaċi bil-vjolenza? Ma fimx il-mistoqsija. Min kien l-iktar kapaċi meta kontu tiġu f'konfront fiżiku? Min kien l-iktar kapaċi fostkom? Mhux qed nifhem xi tfisser il-mistoqsija. Il-vuċiet. Le, il-lingwa tal-vjolenza qed inkonfigurattiv hawnhekk sewwa. Deka jiddependi mill-instans ta' dak il-każ partikolari. Ġifieri kien hemm każijiet fej kien hemm sparar min-naħa tan-nazzjonalisti fuq il-laburisti, per eżempju, kien hemm każijiet il-kontra. Fejn kien hemm sparar mod ieħor, ma dak jiddependi. Għax ġieli anke kun hemm tpattija, illum ġarek, u l-għada jew ftit wara saret tpattija, tifhem. U ġieli taħseb li sawwat il-xatt li ma kienx ħaqqu? Jiena żgur li le. Żgur li le? Miljun fil-mija. U l-għonet jiena qatt ma rfajt idea fuq xi ħadd li huwa inqas minni. Dika diżunur kbira lija kieku u nistħi. Kieku nistħi qiegħed hawn nitkellem miegħek. Jien meta kelli xi ngħid, dejjem kelli xi ngħid ma' numru ikbar mhux ma' wieħed, qatt ma kelli xi ngħid ma' wieħed, ma' numru. Għax il-bqija diżunura lija. Kont għadni żgħir u kont niflaħ ħanajdduha kif inhi wkoll. Ġifieri kont tfittex li tiġġieled ma' tafs inti? Jien mhux kont nfittex li ġiet ma' ħadd. U hija fis-sens li jekk ħajġi il-vjolenza. Ġieli hija nqalgħu inċidenti fejn spiċċat fi ġlieda hija. U ġieli kien hemm inċidenti fejn għad di stajna frankajnija? Xi ġifieri? Per eżempju, rajt fuq inċident fejn dan naħseb it-totola li żemmejt. Isu fuq mass meeting il-Kalkara. Sawa. Naħseb tikteb dwarha fil-ktieb minn għal-jenti. Taħseb biex ma taħsibx li kienet żejda dik? Miġġiex naħat. L-ewwel ma ġara dakinhar kien illi kien hemm minn nazzjonalisti minn fuq il-bejt tawna xaba fliexken u tat-toto kienet ir-reaction għalihom. Għalli da titqis inti li ejn ngħidu kif inhi. L-ambjent kien goff ħafna. Ostili ħafna. Miġġiex naħat. Qed tifhem. Żgur li mhux każ ta' Anġli u xi ħadd fuq xi naħa. Żgur. Eventwalment, dil-vjolenza politika kollha kif intemmet? Naħseb li l-ewwel nett fejn akadami meta tela rrid ir-rikonċiljazzjoni. U vera rieda, naħseb jiena, mhux qed ngħid li nnexxielu għal kollox, imma nonnet kull min ikun fil-gvern ma jaqbellux li jkun hemm vjolenza politika u ġlied politiku, ovvjament, qed tifhem. Jekk tgħidli kif spiċċat, naħseb jiena l-ewwel nett il-Partit Laburista evolva b'mod differenti u kien parti flimkien mal-Partit Nazzjonalista biex dat-tip ta' ambjent jiġi withered away ħanejdlu hekk, qed tifhem. Naħseb li dik kienet ir-raġuni, miġġiex partiti naħseb ħadmu għaliha. U bil-fors ma jistax jaħdem, dik kienet ċaġa, ma jistax jaħdem għaliha partit wieħed. Ma tagħmel sens. Jekk ixtieq tagħmel dal-partitu dal-għex xorta ħatibqa' kwistjoni. Qed tifhem. U fi żmien Mintoff. Mintoff ma pruvax jagħmel xi tip ta' Mintoff tilef il-kontroll tagħkom? Mintoff ma kienx jidħol fihom dawn l-affarijiet. Mintoff għaskun jaf x'inhu jiġri f'dawn l-affarijiet. Imma meta jkun hemm qed ngħidu kien hemm tilta ta' Karen Grek, kien hemm Raymond Caruana. Le dawk l-affarijiet kbar. Dino Kawki jew kien hemm ħafna affarijiet li kienu jiġru għal ħadd ma kienx jaf xejn. Ma mhux fuq dawk qed nitkellem. Fuq l-street warfare. Jien jekk tinnota. Għax barra minn hekk, il-militanta tiegħi
kont parti wkoll mill-Vanguard ta' trade union tal-industrijali, ġifieri, meta laqna l-port, meta kien hemm l-attakk kurja, eċetera, ġifieri jiena meta importanti. Propjament jien meta qed li violenta laqas hija eżattament id-definizzjoni. Għaliex għax jien li nemmen fil-militant ta' Kotrana. Issa il-Kotra meta tkun militanti qed tipprotesta whatever, ikolla l-qoxra ta' qoddim il-Vanguard. Għal minn mux imdorri f'daw l-affarijiet, forsi jgħid massa. Le. Il-massa meta tipprotesta, jekk ma jkollix Vanguard taf qoddim, issa sekkina bla xafra, ma taqtax. Tista' tkun kbira daqsiex is-sekkina, tkun sekkina tal-ħobż kbira. Hekk inti x-xafra tagħha tiċċattjajela, ma taqtaħiex il-ħobża. Il-Kotra l-istess, jekk ma jkollix il-Vanguard qudiem ma taqtax, ma tagħmel xejn. Sejna kont hija parti minn dal-Vanguard, però anki ideoloġikament jien ma naqbilx ġifieri mal-vjolenza. Minix xi psychopat li naqbel mal-vjolenza, imma naqbel li parti mill-class struggle tirrikjedi il-class action, mass action. Naqbel li il-mass action tikolla Vanguard qudiem f'ħajti der li stajt nagħti kontribut b'da sens għall-klassi tal-ħaddiema u ħajti kollha kullu fejn kien hemm ċans dejjem kont fuq qudiemnet dawn l-affarijiet ġifieri qed tifhem. U jiena gmuri bihom 100%. Issa xi kollateral dam ġieli jkun hemm ukoll bħal kull dak ieħor ġifieri jista' jkun hemm. Imma overall din hija l-linja tiegħi, ġifieri qatt ma qbilt li xi ħadd imur isawwat xi ħadd hekk għax dan nazzjonalist jew laborist far from it, u qatt ma milthom dawn l-affarijiet. U għettaj li fi żmien inti għettajt li meta Edi Fenek Adami ħadem biex kun hemm rikonċiljazzjoni bejn anka fuq l-iskaluna l-aktar baxxa l-iktar baxxa, speċjal parti militanti tal-partiti. U kif sar da rikonċiljazzjoni fis-sens laqqakom kien hemm xi. Jien żgur jien oqgħod ma jien naħseb issa. Li ġara huwa li l-ġiex partiti ikunu ikkoperaw fl-imkien, il-kooperazzjoni tista' tkun tacit ukoll, tifhem, mhux bil-forsi ikunu formali, biex dawn l-affarijiet jiġu withered away, tifhem. Mela tlaqna.